Meta kont żejra l-Awstralja jiena dejjem kont noħolom bl-istess ħolma. Kont nara idej, tiġri, għax ħolma darba, mhux tibqa' toħlomha u terġa' toħlomha u terġa' toħlomha. Titla' tiqek miegħi u żomm li magħu. U kont inqum nikbi u dejjem kienet ommi qabel tgħidli dik ħolma. Qatt ma rajt il-figura ta' min kienet tappartjeni lejk. Le, l-idej naf li kienet inti tkun żejra jiena kelli inqas minn 5 snin meta konna l-Awstralja, kienet kera żgur. Isa bla kulur. Ma kellekx il-kuraġġ tħares il fuq. Kont nipprova nqum u ngħid din ħolma. Ma li kienet reali għall-aħħar. Imma tant kienet reali li kont nara daqs li kieku wara. Infatti jien għandi fobja. Għandi fobja jekk hawn ingwanta sewda iħossni ħażin. Kont l-iskola, il-birgu għax jien għamil birgu u kont it-toilet u nara xi ħaġa tiġri taqbad mal-pum u s-sakkarni. Issa jiena ma kontx troublemaker u hekk, jiena kont kwieta, ma kontx naħseb kien iħobbni kulħadd, kont ħabiba ma' kulħadd. U tgħix kemm kbejt għax ma stajtx niftaħ it-toilet u bdejt nagħmel ħafna storbju, tal-li għamilt ħafna storbju, mbagħad infetaħ waħdu dan il-bieb, it-teacher tefatni mal-ħajt f'kantuniera qabel hekk kienu jitfawna mal-ħajt, mur għall-kuptejk f'kantuniera, tali għalajt kejos ġo l-iskola, tfal jekk ikunu jridu jisimgħu ħafna x'ridek. Meta kont dak il-ħin għall-kuptejja ma doffi nara di l-pala kera fuq idi hawn. U hemmhekk tlift il-kontroll. L-istess waħda bħal tal-Awstralja. Eżatt, qed nara ċara daqs il-kristall isu l-bieraħ. Meta għadda żmien u kont kunsill tal-iskola tat-tfal. L-istess skola? Ġo l-istess skola, kont nuħu ħsib nallimhom in-netball għax kont iffissata fuq l-isports u hekk. Jiġi s-sur Masta dak iż-żmien qalli ara naqra li jivvintawhom da tfal. Qalli qed jgħidu li qed jaraw idej tiġri ġo t-toilet. U dak il-nar kont miż-żewġa ma kontx tfal, ngħid qed nimmaġina jew nivvinta, qedlu qod kwiet qedlu għax qed turini qed tgħidli li dak li rajt u dak li minn għalija immaġinajt jew dak li minn għalija ħlomt, qedlu hemm minnhom, qedlu għax jiena rajt l-istess ħaġa meta kont żgħira.